Il-Prim Ministru Joseph Muscat ħabbar li se jaħtar inkjesta biex tiddetermina l-fatti f'każ b'xamma ta' ħasil ta' flus li fihom involut il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenekadami. U għal dan f'attività politika l-ħadd filgħodu f'Ħal Balzan propju ftit wara li ħarġet din l-aħbar. Ħanku qed navviċina ex-ġudikanti, ħanku qed navviċinaw ex-ġudikanti illi ħanatuhom mandat biex fil-libertà kollha u mingħajr pressjonijiet jinvestigaw dak li ġara sabiex inkunu ċerti. ċerti dwar il-fatti kollha biex isir magħruf għaliex investigazzjoni mitluba mill-awtoritajiet Olandiżi fuq każ ta' ħasil ta' flus u droga waqfet ħesrem. Il-Prim Ministru sostna li mhuwiex se jippreġudika, speċjalment għaliex f'pajjiżna għandna biżżejjed esperjenzi ta' Prim Ministri li fi kliemu qalu affarijiet li mbagħad xi ħadd inqeda bihom biex jiskappa mill-ġustizzja. L-ewwel dmir tiegħi huwa ta' Prim Ministru u mbagħad ta' mexxej politiku. Għax in-nies dak huwa d-dover li fdawli. U meta nara storja bħal din jien irrid noqgħod attent li ma nippreġudikax u rrid noqgħod attent li għandna l-istituzzjonijiet li qed jimxu ma' kulħadd l-istess. Huwa għalhekk li se ssir inkjesta. Inkjesta li għandha tixħed dawl fuq dak li seħħ u tiddetermina l-fatti kollha. Inkjesta li mhux se tħares lejn wiċċ il-politiċi, iżda li tħares lejn l-interess taċ-ċittadini u tal-istituzzjonijiet Maltin u Għawċin, temm jgħid il-Prim Ministru.